Għadni kif nieħu massaġ mal-pool, ġenninni. Unbaġġil ma ser, hello, għalli senjura, x'handbag għandek? Dak bil-kamin, ma tistax tifhemha. Senjura għalli x'handbag għandek, kemmu sabiħ, dik ġilda tal-kukkudrilli, abdu fidejk għatlu ħalli l-żejża nittir. Le, ma dix tajba xemx ta' U laqqas għadlam ma dek tajba spiċċar. Bingo price tonight, €300. Il-bambin tal-grazzja, 300 euro nużom bħalissa, għaxet fuq flus minħabba t-sokkor li għandi biex juħija. Minti t-toqt attenta ruħi, għara jien eżempju għandi downa ta' not infarfri la t-sokkor ta' fuq għara. Batti kolla, bu bicċa. Iriħu mela li? Għakta ma naqra ħanilabu! Min tkellem? Inti għaw tkellimt! Għax neġi għalik għas nistaw najdu kelma bil-kwet bejnietna! Inti għambetta u nitfaq mal-baleni fil-bahar! Kalma, ħeja, xi kek titfaħħa mal-baleni jasbu uħtom. Jow ikkil għali, għara kem tiku. Jien batt il-kaptu tal-ikelta biex innaqqas. Xetta? Tixrob. L-ilma. L-whisky għax ma laxar grok tinsa tikol. X'libsa dik li Mazda. Għara, tiġi għana għas-sukkata, Issa s-salset tal-Malti, bija. Taf li kelli wahda bħala. Alla jaħfillu kien sabi l-raġel fuq wara tal-karozza. U kif spiċċat fuq wara tal-karozza ta'kom? Le mux tagħna tal-ħabib tiegħu. Demonju li. Kien talaqni. Eyes down! By itself, number 1. Pemmu ta' Joseph. Dek laburista. ċajta dem bil-maktur fuq li jista' jinqala biex immur il-mass meetings tal-Labor. Jaf, mux kun għaw xaħat ju għalih. Isma tal-Labor jamlu l-mass meetings, imma nazjonalisti għet jamlu kol. X'qed jagħmlu? Il-prayer meetings. Jitolbu l-Alla li jiġu n-nies. Rajt li għamit nuċċalik, mbuħelu. Kem xeraq lek kellek bżonnu. Ma konċ naf, ma taf kif indunajt li għandi bżon namel nuċċali. Waqal il-mobile fit-toilet. Umbat qbattu, għazwirtu f-toilet paper u ħattu għant il-food refix. U ranġawle. Għas qabdu kaptu. Mux, imma dawk vera jifmu fil-mobile. Ekket, lu tafx għalli. Għalli aħna fil-mobiles nifu mux fil-ħara. U għat laħatlu lil-dak, aħjar namel nuċċali. 2 and 2, 22. Is-sorijiet! Ilek ma tarom, is-sorijiet sor Tanja u sor Melda. Taf li daħlet oħra maħħom. Ejwa, dik li Tiffissa ta' fil-riċiklaċ. tisima bħalissa. Sorti out! 4 and 3, 43. Issa jistaġawi tijaj. 4 and 1, 41. Tela tal-izzju tijaj. Taf xajdu, skont iż-żarbun. Issa jista l-barku. Avolja di mux vera. Għax dalet uħroċ miegħu bħalissa Gabriel. Kull mandu miskin biċċa labrek. Imma malli taqbad taħdem ir-rabra. Etnajdlek li bsa sħiħa taħmel. Laħi, jena minn duxjat. Battu neħejt kollox, għatlu dot, neħli kollox ma neġi iktar. Mela għatlu ta' il-ġowit għatlu l-workshop għala il-bib. Anzi, għatax l-irġil ma tantx femhom. X'qat, qed jipprova jidħol mill-bib ta' wara tal-workshop. Ġenninni qatt ma milili f'50 sena. Idħaq, qatt ma blowilek lejlek. Isma, laqbadni fuq is-seks. Int fejn tħobb toqgħod fuq jew isfel? Isfel għax jajjin it-taraġ biex nitla fuq.
Le, mux bħala kmamar, bħala position fuq jew isfel. Għatlek għalaqt kollox, xie, ma namel xejjen. Issa jina qabel kont waħda minn ta' fuq. Imma kemm li l-għamilt innuċċali, sirt nipreferi noqgħod taħt għax almenu kun nista' nżommu nara xi ħaġa. Shut up, please. Min tkellem? Min għax neġi għalej kontek daqqa ta' seħ un nipris nġibom lok xejra. Għatem, dik Ingliża ta' xejn tajab maħħa. Nitkellem bl-Ingliż, maħsub li ma naf. Roses are red, violets are blue, you look like a monkey and so fuck you! Dal-Ingliżi, kemmu mu pretenzjużi, għadde bis jinqalaw. Issa jina bħala teta l-jun nħu. Mela bħali, kemmu tajja. Npommel misħun u bat nħalli tibek terħin offsija bat nixorbu. Le, mux ek namlu ta' nitfa t-tibek, un-bat nitfa l-ħalib, un-bat nitfa l-misħun. Dax tew, strandek l-instructions mal-ġem tal-iljun di. U l-instructions ħala ta' ħin. Eżempju anka suppositorju minn ħalqin jihdu. U jaħdem. Li użgur illi ma jbatix biex jidħol. Għaz fazelina ma nijusa. 1 and 1, 11. Issa għajn. 8 and 8, 88. Il-bajt. By itself, number 8. Bajda waħda. Mela bħal tal-kelb tijaj. Ma sewejtux. Ija ma l-ermijak tqammilt. Għax il-vet kellu 50% discount, għatta lissa namillu bajda waħda biz. Jekk jaġobkom żommu l-kwik, please. Min? Għed nitkellem bil-kwit mal-ħabiba tijaj għawnek. Laqqas intom il-qabdim maħna u kol. Ma minn għed titkellem. Aħna raqta għax edha mar-raġel. Knafa, dik mux il-raġel għata. Tal-mustaċ ir-raġel. Dik mux il-raġel dik omma. Eyes down. Għadda tħares lejja dik, ta' Għalli dik werċa minna ek. kom dajet kuwerċa. Għalix? Speċjalment biex taqla fis-sewqan. Għalix? Għax ikollu kajn fuq it-triq u għajn fej sejra. Ta' għatlek li ħadu l-licenzja bil-ħa. Fuq ix, overspeeding? Naqas faxi xinsu, ta' propja xinimxi u suq l-istess speeding. Ma toħroġ tifla konsentajjara. Dat falu jaqbdu, joħorġu, jaqsmu, jallu. Ekka għattu kol jien. Umbat, isni realizzajt li għada f'nofs il-bitħa tal-iskola. U jena kienem wieħed minn dal-kisħin, polizija. U kull ma kont qed insuq 120 km fis-sija. Madonna, U rrid neħħili 9 punti temmen. L-ossi, u xamilt? Jien għandi wej mal-pulizija. Ħabbat li mal-ħġieġa. Għalli dil-għalġla kolla, senjura. Għatlu, mister, ser, għaxin impati bid-dimensja u għek man suq naġġel, ninsa fej kolli jmur. Ħafirumli! Kemmi ħelwa. Isma jek nirbħu, intom il-karitax taħseb. Nejdu l-batut. Ejju, ek Għax bħalissa li għetni xieħu tajjeb li lejnuħ il-batut, għax għalla jibqa jafulek. U ta' kem baqalna biex imur nintaqaw miegħu. By itself, number 7. Ta' San Gaetano, 1010. San Paul, 7 and 8, 78. San Pixxi taħti. Xamlu l-pirbli ta' t-sokkorek fil-jaw fil-nkun San Pixxi taħti. Tiġi miegħek jew lota? Wazzew! Troppo tardi. Għamil taħtek? Iva, meta tixjieħ, kif tata, skull ma jkollok fuq ġewwa, kollox jiskappalek. Jina lek, meta kun ġela tisa nibdan sott it-top kolla l-issa jkun. Isma sabiħa, ħammur sal-kamra, ħanidbaħbaħ ftit, mbagħad narġaw ninżlu. Għax il-bieraħ intqajna ma' żewġ anzjani ħelwin minn ħażebbuċ. Tgħid x'għamilna fid-disko.
Għajdilom iż-żazax sal-4 ta' filgħodu għamilna d-disko sal-4 ta' filgħodu. Imma l-lum naħsbu lo qabel ta' Għal xiex? ma s-sitta nitilqu għax biex nimxejni għasal kamra l-bira kienu ġatli ta' filgħodu.